ġi inawgurat xogħol ta' rinnovazzjoni teknoloġika fix-shelter tal-Mellieħa sabiex ikun aktar aċċessibbli għat-turisti li jiġu jżuru din il-lokalità. B'investiment li jilaħħaq kważi 43,000 euro, ix-shelter ġi mgħammar b'installazzjoni ta' wiring ġdid, sistema ġdida ta' ħoż biex ittejjeb l-esperjenza tal-viżitatur billi tirreplika ħsejjes mill-jiem tat-Tieni Gwerra Dinjija u kif ukoll apparat ieħor intis biex jippreveni ħsara mill-kundizzjonijiet u mdi taħt l-art. Dan ix-xogħol sar mill-Awtorità Maltija Turiżmu b'kollaborazzjoni mal-Aqda Korali u Orkestrali Marija Bambina tal-Mellieħa, is-soċjetà li tħares il-preservazzjoni ta' dan ix-shelter. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-Aqda Korali u Orkestrali Marija Bambina tal-Mellieħa, Joe De Bono, tenna li din l-aqda ila tinvesti f'dan ix-shelter mill-2004 u matul is-snin minħabba l-umdità l-apparat qiem u kien importanti li jinbidel sabiex it-turisti u l-Maltin li jżuru dan ix-shelter ikollhom esperjenza aħjar. Hemm ħafna huma interessati ħafna f'dan is-suġġett. U jiġu minn anke minn barra minn Malta apposta biex jiġu jaraw dan ix-shelter. Huwa shelter kbir, huwa shelter qed jintuża mhux biss għal turiżmu imma għal films ukoll biex jinġibed il-films. U aħna min-naħa tagħna, mill-aqda tagħna nkomplu naħdmu biex nkomplu nkabbru il-fama ta' dan il-post u b'dan l-investiment żgur sejjin biex nkomplu nkatru dan il-wert. F'kelmtejn għal din l-okkażjoni, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo irrimarka kif l-investiment f'dan ix-shelter huwa timbru ieħor fl-isforzi tal-Gvern biex il-prodott turistiku jgħaddi għal livell li jmiss f'dak li hija kwalità, konsistenza u modernizzar. Dan kollu ser jgħin sabiex id-destinazzjoni turistika Mellieħa tkompli tuħol għal fuq fil-livell tagħha, għalra awtomatikament inkomplu nollu wkoll il-prodott turistiku Malti. Li qed naraw li fi żmien li ġej inkomplu nollu l-livell tal-kwalità tal-attrazzjonijiet kulturali li għandna f'pajjiżna mhux biss fil-Mellieħa iżda madwar il-pajjiż kollu. Preżenti wkoll għal din l-inawgurazzjoni kien hemm iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija Turiżmu Gavin Gulija, il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa u waqdiet lokali mis-Soċjetà Mellieħija.